Jinsabu fl-aħħar fażijiet ix-xogħol fit-triq ta' ħdejn it-tempji ta' Ħaġar Qim li taqqat il-lokalità tas-Siġġiewi mal-Qrendi. Dwar ix-xogħol li sar f'din it-triq tkellimna mal-perit Antoinette Conti. Mela f'din it-triq għandna madwar ftit iżjed minn kilometru ta' xogħol. Ix-xogħol li sar prattikament huwa tneħħija tal-wiċċ li kien hemm eżistenti u resurfacing permezz ta' asfalt. Apparti din it-triq b'investiment ta' 7,600,000 euro parzjalment minn fondi Ewropej, il-Gvern wettaq xogħol infrastrutturali fuq 77 triq rurali oħra. Lan huwa sabiex toroq rurali ikunu aċċessibbli għal bdiewa. Prattikament kien hemm lista ta' prioritization ta' dawn it-toroq li kienet inġabret b'konsultazzjoni mal-Konsilli Lokali u ma' entitajiet oħrajn u ħriġna t-tenders u ovvjament bdejna xogħlijiet biex inlestu fi żmien li kien previst sal-aħħar ta' din is-sena. Fost it-toroq rurali li matul din is-sena ġew irranġati hemm dawk fil-lokkalitajiet tal-Mellieħa, is-Siġġiewi, Birzebbuġa, id-Dwejra fl-Imġar Malta u l-Qala Għawdex.